It-30 edizzjoni tal-konkors kanzunetta Indipendenza intrefet mill-kantanta Sherilis bil-kanzunetta Nifs, kliem ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Filip Vella. Din il-kanzunetta issa se titwassal fl-attività ta' tnejn fuq il-Fosos tal-Furjana. Il-prezentazzjoni li rrebbieħa saret mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fil-preżenza taċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv Robert Kutajjar. Kanzunetta rrebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. L-awtur tal-kanzunetta Emil Kalleja Bejlis. Il-kompożitur Filip Vella. Il-kanzunetta Nifs, kanta Sherilis. Sherilis bil-kanzunetta Nifs hija r-rebbieħa ta' 30 edizzjoni tal-konkors kanzunetta Indipendenza. Nistiednu il-Sherilis tingħaqad magħna. Fit-tieni post ikklassifikat il-kanzunetta Forsi ismi sejjaħ tal-kantant Mark Portelli bi kliem ta' Etienne Mikallef u mużika ta' Eliana Gomez Blanco. Dan fil-waqt li Kylie Mejla bil-kanzunetta mill-petali mnezza bi kliem ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Mark Spiteri Lukas ikklassifikat fit-tielet post. Il-premju ta' televoting intrebaħ mill-kantanta Martina Fenek bil-kanzunetta Xtaqt sejjaħ tlekpa bi kliem ta' Etienne Mikallef u mużika ta' Mark Spiteri Lukas. Prezenti għal-finali tal-konkors kanzunetta kien hemm fost l-oħrajn il-kelliem tal-oppożizzjoni għal-gvern lokali Wirt Nazzjonali u Żgħażagħ Karl Guder. Ippreżentaw dan il-festival li xandar live fuq Net Television kien Kutajjar flimkien ma' Valerie Vella.